Il-kumpanija Nibe Beverages inawgurat il-fabbrika l-ġdida tagħha f'San Ġwan, fabbrika li tinkorpora wkoll l-uffiċini tal-kumpanija. Din il-fabbrika saret b'investiment ta' 3.5 miljun euro fuq 5,100 metru kwadru. B'dan l-investiment il-kumpanija se tkun qed tipproduċi fliexken tal-ilma ta' 10 litri, 5 u 2 litri u anke ta' anqas li se jkunu qed jinbiegħu fis-suq lokali u anke barra b'mod partikolari fl-Afrika ta' fuq. Id-direttur maniġerjali tal-kumpanija Pierre Farrugia waqt l-inawgurazzjoni qal il-kumpanija rnexxielha tilħaq għan ieħor fis-suċċess tagħha u dan l-investiment se jkun qed jimmiraw li jżidu l-produzzjoni tagħhom anke bi prodotti ġodda. Min-naħa tiegħu Marco Cremona li hu hydrologist u water engineer li ilu jaħdem għal dawn l-aħħar 14-il sena mal-kumpanija Nibe qal il-kumpanija dejjem ipproduċiet il-prodotti tagħha b'tali mod li ma tagħmilx ħsara lill-ambjent u li l-għan tagħha hu li tajjeb tkun innovattiva.